In-nomina tal-Professur Edward Cicluna l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta ġiet approvata mill-Kumitat Parlamentari għal ħatrit pubbliċi. Issa se jkun rakkomandat biex il-Prim Ministru jaħtar lil Professur Cicluna bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Fl-laqgħa tal-Kumitat immexxi mid-Deputat Anthony Agius De Celis it-tnejn wara nofsinhar, il-membri tal-Gvern votaw favur in-nomina ta' Cicluna iżda kif kien dikjarat nhar is-Sibt f'konferenza tal-aħbarijiet, il-membri tal-Oppożizzjoni votaw kontra l-Professur Edward Cicluna. Mela, ir-riżultat tal-votazzjoni huwa 4 favur u 3 kontra. L-approvazzjoni saret b'maġġoranza ta' 4 favur u 3 kontra. Fil-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari kien hemm bosta mistoqsijiet dwar il-ħidma li qed jara li għandha ssir mill-Gvernatur il-ġdid. Fil-ħin tal-mistoqsijiet kien hemm bosta mistoqsijiet mid-deputati tal-Oppożizzjoni li kienu partiġjani u lid-deputati tal-Gvern, il-Ministru Clayton Bartolo, l-Wib tal-Gvern Glenn Bedingfield u anki d-deputat Joe Mizzi ġibdu l-attenzjoni li hawnhekk irridu nixtarru xi kredenzjali għandu il-Professur Cicluna biex jokkupa l-karika ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Il-Professur Edward Cicluna tkellem fost oħrajn dwar miżuri li ħadem dwarhom u li fihom kien hemm involut il-Bank Ċentrali fosthom il-moratorju li ngħata lin-nies li taħallsu s-self li ħadu fuq il-proprjetà. Spjega kif issa dan se jkun estiż u għall-kuntrarju ta' qabel dawk li ma kinux applikaw meta ħarġet is-sejħa l-moratorju issa se jkunu anki jistgħu jibbenefikaw mill-miżura. Qabel kienet jista' jġeddet min diġà applika. Issa le, issa hemm min huma ġdid li jiffaċċja l-problema. Jiġifieri dawn se jingħataw 6 xhur jekk japplikaw li jkunu ġodda. Semma wkoll kif se jkun qed jaħdem fuq il-kunċett magħruf bħala ta' correspondent bank fejn il-Bank Ċentrali jservi ta' aġent biex ikunu jistgħu jsiru transazzjonijiet finanzjarji bejn bank f'Malta u ieħor f'pajjiż barrani. Il-Professur Cicluna aċċenna wkoll kif fi żmien li kien Ministru għall-Finanzi huwa ma ndaħalx iżda ta' lodda lill-istituzzjonijiet finanzjarji indipendenti bħall-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji l-MFSA u l-FIAU.